Mela, somma finali għal dis-sena hija ta' 519,721. Kienet din is-somma finali li nġabret waqt il-maratona ta' 53 sija ta' volleyball li saret Briss id-Dar tal-Providenza bejn il-ġimgħa u l-ħadd. Maratona li għal darb'oħra rreġġet uriet kemm il-qarb tal-Martin hija solidali mal-persuni l-aktar fil-bżonn. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, irringrazzja lil dawk kollha li għenu matul din il-maratona u l-volontiera li sena wara sena jibqgħu jagħtu d-daqqatit biex id-dar tkompli tgħin lir-residenti tagħha. Għal din il-maratona fost l-oħrajn attendew il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grek flimkien ma' Martu Mary, li minnaħa tagħhom spjegaw kif avvenimenti bħal dawn joffrulna opportunità ta' deb sabiex nuru s-solidarjetà tagħna ma' dawk li għandhom bżonn. Bernard Grek stqal li d-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi minn dejjem kienet għall-qalbu, hekk kif sa mineta żgħira u sħabu kienu jgħinu kif jistgħu u kien hawn fejn tgħallem l-importanza li tgħin lil dawk li jinsabu fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. Kienu jkunu esperjenzi sbieħ ħafna li għalmuk ħafna għaliex tifhem illi għaw min għandu bżon lajnuna u għallura ħna n-obbligu bħala persuni, bħala zaza dak iż-żmien nagħtu l-parti tagħna. Matul din il-maratona parteċipaw 40 plejer fil-waqt li kien hemm madwar 200 volontier jagħtu lajnuna tagħhom. Dan apparti spettaklu mużikali u attivitajiet għall-familja kollha. Din kienet l-ewwel edizzjoni tal-maratona fl-aħħar 3 snin, avveniment li wkoll kien spiċċant laqat mir-restrizzjonijiet tal-pandemija.